Viċin lejk ersat, indak li xtaqt, faraġ tant sirt fik, tħobbni se nħallik. Għatma kont emmint, għatma kont lissint, dak illi l-qalb tħoss, u l-mod għamil dos, rum li għalija tħen, b'tama għalf titken. Jieles jien spiċajt minn kull rabtiet, jieles għalix f'qalbi għandja dwiet. When this need biklim seren, when this need bil-ħarsat kijak, when this need kun xum ħadd għandi l-lum u nitħobbok. When this need kull ħin kull moment tbissemt verament ma ġembek striħajt fismewit bħal tlajt, tirt qalbi sħab miegħi donnu lab. Jieles jien spiċajt minn kull rabtiet, jieles għalix f'qalbi għandja dwiet. When this need biklim seren, when this need bil-ħarsat tiegħek, when this need kull jum ħadd għandi l-lum u nitħobbok. When this need int f'din l-għożla għal dejjem se nsawni u b'tanni għas-safja intħolni. Kultant naf li ma nsibx klim biżejjed biex nurik ma ninsix. When nisni biklim seren, when nisni